Il-kurja tal-Arċisqof inbidlet f'ristorant kbir imħejja apposta mill-ammont numerus ta' volontira tal-Caritas li f'jum il-miliet għażlu li flok iqattaw il-ħin mal-familji tagħhom jgħinu fl-organizzazzjoni ta' din l-ikla tal-miliet għal dawk li huma jinsabu waħedhom jew għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Din is-sena kienet il-5 sena li ġiet organizzata din l-ikla li ssir bl-iskop li tlaqqa lil dawk kollha li m'għandhomx ma' min iqattaw jum il-miliet u lil min qed iħossu waħdu jew forsi m'għandux biżżejjed flus biex jiekol ikla diċenti f'jum il-miliet. F'atmosfera vibranti ta' ferħ fi żmien il-festi, spikkaw ukoll id-diversi volontiera jitħaltu mal-mistednin fi sfin għal kant u mużika. Kull min attenda għal din l-ikla ntlaqab tazza ċikkulata sħuna u ħafna ekel, fosthom soppa, laħam u tiġiġ u deżerta. Il-preparamenti għal-ikla li sservi dan l-ammont kbir ta' nies huma kbar ħafna u jirrikjedu numru ta' nies li jaħdmu jitfit u b'kooperazzjoni assoluta. Romina De Bono, waħda mill-volontiera u waħda mill-organizzaturi ewlenin tal-ikla, tkellmet ma' Net News fejn spjegatilna aktar dwar il-preparamenti meħtieġa għall-ikla ta' jum il-miliet. Tajjeb li ngħidu li kien għandna madwar 90 volontier ilhom li bdew jibatulna biex jinaqdu magħna bħala volontieri minn Ottubru. Il-volontieri maqsumin diversi ruoli differenti, għandna 17 f'kull stazzjon qegħdin iservu fil-waqt li għandna 50 volontier bil-qiegħda wieħed ma' kull mejda biex jassistu lil dawn il-guests tagħna l-mistiedna tagħna u jferħuhom f'din il-ġurnata tal-miliet. Din l-ikla ssir grazzi wkoll għal entitajiet oħra bħall-Uffiċċju tal-President li jgħin sabiex tingħata deżerta waqt l-ikla. Jikkontribwixxu wkoll is-St. Peter's Foundation li tipprovdi il-pożati. F'Malta s-solitudni hija waħda mill-aktar problemi soċjali u din l-ikla tal-Caritas toffri ftit ferħ lil dawk li matul il-bqija tas-sena ma jsibu faraġ u ens minn ħadd.